F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita l-attriċi Annelies Mifsud. L-Annelies konna narawa flimkien mal-klikka ta' min imissu. Annelies mhix biss attriċi, però wkoll mużiċista iddoq u tallem il-pjanu fl-edizzjoni ta' sajf ta' prime time. Kontu tarawa miegħi fil-karozza bil-pjanu u tajta naqas fidi, mhux ħażin x'tagħmel bil-pjanu, però l-lejla Annelies il-pjanu reġa' ġabitu magħha u għandi biċċa xogħol interessanti għaliha. Ħanaraw naqra jirnexxilix ittini r-riżultati tajbin. Prime time jibdissa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Is-sirata tajba u nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa 14 ta' Ottubru bħallum 4 xhur inkunu qed niċċelebraw Jum il-Maħbubin. Il-lejla il-mistiedna tiegħi tibżam il-brimp, il-kulur favorit tagħha huwa l-aħmar skur u jekk tofrila biex tmur l-ispazju ma taħsibx darbtej. Miegħi il-lejla l-attriċi Annelies Mifsud. Hello Annelies. Kif int? Alright, inti kif inti? Is-sirata tajba tajjeb ta'. Grazzi lilek ukoll. U llum lajku wasal il-weekend jien, nħossna raħjar ma fx għalfejn. Mhux hekk nista' tirrilassa naqra iktar. Il-burdata tkun iktar hekk ferreħija bħallum nhar ta' ġimgħa. Għana, smajtni nikkummenta li bħallum 4 xhur. Iva, smajtek. Jum il-Maħbubin. Għaskont irrealizzajta. Minti għalik ġurnata normali, jum San Valentin u toħt tiċċelebra. Ida xejn ta' ġurnata normali. Fem ma naqdux ngħidu għax illum jum Valentin u mhux ħaġa hekk extra special. Aħna iktar jekk eżempju llum fetlilna rridu mmorru noħorġu mhux ħaġa ħammorru mhux ħanoqgħdu nistennew. Ma toqgħodux tikkommettu ruħkom bid-dati jum San Valentin u l-anniversarju, eċċetera. Għandi bżonn ftit dettalji biex insegwu l-tradizzjoni ta' prime time. Isem ukun jom? Mela, Annelies Mifsud. Annelies Mifsud. Data ta' twelid? 25/12/1993. Mela jom il-miliet. Mela kienu ġabuk fl-aħbarijiet u l-gazzetti. Fil-gazzetti ġabuni u fuq l-aħbarijiet hemm storja naqra ħelwa. Għax kienu ġew jieħdu l-filmat, xejdu li sewa xi ma niftakarx. Ħadu l-filmat imma mbagħad ma ġabux il-filmat tiegħi għax kien hemm xi ħadd li bidel daqsxejn il-ħin, allura ġew speċi kellhom biżejjed jimlew. Ara xi ħadd bidel naqra l-ħin biex jiġi twilet fil-ħin. Qablek u lilek ma ġabux. Li konna nafu minn kien. Lilek qalu li sa ma nafx. Kieku konna nafu minn kien dal-ġurnalist, konna niġbdu l-naqraw id-nej. Fejn inti mwil dan? L-isptar, St. Luke's. San Luqa, residenti. Bħalissa noqgħod il-Mosta. Mosta, professjoni. Nallem, nirreċta, nkanta. Attriċi, mużiċista, għallima tal-mużika. Iva, iva. Pjanu tallem le għan. Nallem il-pjanu, nallem il-kant ukoll. Pero m'intix l-ewwel għallima tal-pjanu tal-familja? Le, l-mama kienet tallem il-pjanu ukoll, jiena ħadd ħafna minn għandha, se kważi kollox. I kienet l-allima tiegħi meta kelli 5. Jibdi tallimni. Illum il-ġurnata li inti tallem. Hemm similaritajiet mill-mod ta' kif tallem inti għal kif kienet tallem il-mami? Żgur li hemm għax jiena ħadd ħafna minn għandha, ġifieri, ovvjament inti dejjem tkompli ma' kull min kien jgħalmek u hekk dejjem tieħu xi ħaġa minn għandu taqqad isek il-dak tiegħek imbagħad. Is-sil tiegħek. Imma le hemm simili mela. Il-pjanu, jekk ma tibdix iddoqqu meta tkun tfal, ikun tard wisq u mbagħad biex titgħallmu? Le, ma stax ngħid li jkun tard wisq. Fil-fatt kelli għandi studenti li huma adulti, anka ġifieri adulti above 60 kelli minn bdew beginners. U bdew jitgħallmu meta kienu qabżu 60 sena? Yes. U jirnexxielhom javvanzaw. Jekk ikollok iċ-ċans u tistudja, ħadd avvanza. Orejt mhux qed ngħidu li ħadd tkun xi concert pianist forsi taf kif, imma jekk hija xi ħaġa biex tieħu pjaċir u hobby ħadd hu gost titgħallem, ħadd irrilassa għax ikollok xi ħaġa ġdida jekk moħħok ittieħ xi ħaġa challenging. Le, it's a nice. U l-pjanu huwa waħed minn dawk l-istrumenti li biex timxi l-qudiem trid tipprattika ħafna. Trid bħal kollox, naħseb ma jeżisti xejn
dinja illi ma tistax ma taħdimx ħafna li. Isma semmejna l-mama, ma nistawx ma nsemmux il-kollezzjoni tal-fujħa li kella u meta tisprejja fajnejk kemm jaħraq il-fujħa. X'kont għamiltilha? Għax darba niftakar, il-mama actually ma kienx tħobba l-fujħa, imma kellha xi ftit kollezzjoni naħseb taqlaħhom u tpoġġihom hemmhekk. Għax ir-riħa kienet iddejjaqa. U kella waħda niftakar, kienet hekk isa statuetta, ara kienet vera hekk ta' tirani li isa pupa Ġappuniża. Ta' tfalli kont ovvjament xi ħaġa differenti mis-soltu fil-kamra tal-banju. U darba kienet qed tgħallem hekk jiena kont inkun waħdi taf kif inkun bord nara x'għan nivvinta, mort qbaddi l-fujħa qed nipprova baqas kont naf li fujħa naħseb qed nipprova nara xi marelli u ta' ħoda nisprejja f'għajnejja. U mort niġġurnajja dik kellha tfal għall-lessons jiena. Ajjut! Nasib għandi n-nar f'għajnejja nies kemm qed jaqra. Ikun bżajt. Iktar kmieni din is-sena rajnik fil-film ta' Take Two Marian. Il-parti l-interpretajt kienet parti komplessa. Iva. Għatma mil ħaġa hekk. Ġifieri kienet l-ewwel darba li kelli dak it-tip ta' karattru. Però sissa ħanejdu hekk huwa l-iktar karattru li qed qalbi. Vera ħadd pjaċir nagħmilha l-Gracie, ħafna. Għax għandha ċerta freedom. Hekk libera, tgħid dak li tħoss, taf xi trid. L-involviment tiegħek f'dak il-film f'Marian ma kienx biss bħala attriċi, però l-mużika kollha kemm kienet f'idejk tal-film. Iva. Iddeċidejna li nikteb Requiem, jiġifieri qbadna qudiesa bil-Latin u ktibt il-mużika għaliha. Użajt l-organi, użajt il-pjanu, użajt il-vuċi, provajt nuża affarijiet ovvjament li nista' nagħmel jiena. U l-mużika ħarġet għal-qalbi ħafna. Film, Annalise, kif taħdem is-sistema? L-ewwel ikollok il-film lest u mbagħad tiġi kreata l-mużika jew kontra? Ifhem, inti kollok tkun qed tfassal u tippjana x'ħad tagħmel x'ħatuża minn ħafna qabel, taf kif, ġifieri meta jibda l-film, meta jibda l-proċess ħieħ, inti tibda titkellem anke mad-direttriċi ma' kulħadd. Imbagħad once li jkun lest il-film, imbagħad aħna jiena insomma ngħid għalija jiena nħobb nikkomponi għall-istampa, ġifieri kolli l-istampa qudiemi u nikkomponi għalija, hekk inħobb nagħmel. Il-proċess biex krejajt il-mużika għal Marian kien proċess sabiħ, kreattiv għax kellek ċans tikkrea, jew inkella kien proċess stressanti għax ovvjament kien hemm ħafna xogħol xi jsir. Kien daqsxejn mit-tnejn dik il-verità, għax id-deadline kienet vera tajt, imma naħseb li dik hija xi ħaġa tajba. Għax inħossa li tpoġġik hemm taf li tittamilha, ma tistax toqgħod taħli l-ħin, tittamilha bil-fors, u hekk joħroġ ix-xogħol tajjeb għax inti tkun naqra under pressure u tiegħi your utmost. Imma ħadd pjaċir nagħmilha. Annalise, ma salli għal-widnejja ma nafx hekk veru jew le, ma qalu li inti tibża mill-brim, veru? Iva. U minn fejn ġiet il-biża tal-brim? Jiena naħseb, ma nafx sewa dana nassumi, imma jiena minn dejjem kont nħobb inkanta ħafna. U kont noqgħod nara l-videos ta' Nursery Rhymes, nkollu fissata fin-Nursery Rhymes, u kien hemm din Nursery Rhyme, Little Miss Muppet sat on a tuffet, eating her curds and whey. There came a big spider who sat down beside her and frightened Miss Muppet away. U minn hemmhekk bqajt. U jien kont noqgħod nirrexta din, inkantaw nirrexta, kont ninġib eżempju xi ħaġa tat-toys aw xi kikra eżempju, ta' parsi noqgħod niekol. U mbagħad noqgħod ngħid lill-mama jew l-papa, issa ta' parsi ġej l-spider, u x'inti ġej l-spider naqbad inwerżaq nitlaq niġri lem. Jien naħseb li fil-verità mbagħad kif bdejt nara brimba ta' vera bdejt nassoċja hekk. U baqgħet taffettwak. Ija. Imma mhux li nibża minna li ma nistax nara, anzi jekk jien nafaxna ruħi minnhom, ġifieri ġieli noqgħod infittex fuqhom u nara u nitgħallem u meta nsib xi waħda eżempju fil-ġinien naf li mhux ħadd tiġi fuqi taf kif noqgħod hekk nieħdu ritratti, imma ma qal ħares inkun naf li ħadd mismija jew hekk le. Okay. To be or not to be? Be what you want to be. Be Benetton. Be Benetton.
għadni ma kommentajt xo għadni metlek xalfej xtaqtek iġib il-pjano miegħek. Mux ħanejlek għal-issa. Imma minna uftit ieħor għandi sfida żejra lik li naħseb li ħatiġri biha inti. All right. Sfida interessanti li naħseb mid-dar ukoll ħajħdu sehem fiha u jaraw naqra kirnexxilhom xi sibu risposta lik. Ma nispjegalek minna uftit ieħor. Darba qrajt intervista tiegħek kan u kien hemm inti kummentajt li jekk tiġik l-opportunità biex titla' fl-ispazju ma taħsebx darbtej. Xi jaffaxxinak daqshekk? Jiena min inħobb nesplora u naffaxxina ruħi b'kollox sta tgħid natura ġifieri anke affarijiet żgħar. Aħseb wara l-ispazju xi ħaġa daqshekk infinita u sabiħa u kbira. Kieku eżempju space tourism ikun xi ħaġa tkun xi ħaġa possibbli nitħajjar vera nitħajjar. Għax fir-realtà beda l-space tourism imma ovvjament il-somma u l-flus huma b'mod esaġerat. Ovvjament żgur taf li la darba tkun qiegħed fl-orbita l-gravità mhux qed hemmhekk. Dik vera nixtieq nesperjenza eżempju. U eżempju bdejt naqra milux li ħafna drabi biex jorqdu jilbsu suits li jkunu magħmulin mill-velcro biex ma jqogħdux jiċċaqalqu. Nimmaġina li biex tikol vera komplikata s-sitwazzjoni. Jaġġieli noqgħod nara xi videos fuq l-International Space Station u anke biex jixorbu vera affaxxinanti. Imma maġġi ħseb ieħor jien f'moħħi biex jaqdu l-bżonnijiet tagħhom. Kif jagħmlu tgħid joqogħdu bil-ħarqa? Għax inti jekk m'hemmx gravità. Bħalma jiġri likwidi oħra ma' kull imkien. Għandhom xi ġa suq apposta ġifieri. Hemm xi apparat apposta. Nimmaġina u bil-fors. Ma tħallx fiha biżejjed ir-riċerka. Le laqas jiena jiġri mhix waħda daqshekk intiża li noqgħod dak kollox, imma le, I'm sure they. Ma ġieli dal-ħsieb qed tara ma nelix naqsmu dal-ħsieb. Ħammor mal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura għandi l-isfida għalik fejn f'din l-isfida ħan nitolbok biex tuża il-pjano tiegħek. Hemmhekk. Kreati b'mod speċjali għal ġisem maskili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molika Premium Men's Pants, kreati biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn. Joffru protezzjoni fejn l-aktar li għandhom bżonn l-irġiel u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibhom ukoll fil-forma ta' pouches u V-shaped pads. Il-Molika Premium Men's Pants jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvhom. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. The most dramatic story of the season plays in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormy. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. He Bennett. Freedom! L-uġieħ dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ fejn xejn ma jaħdem, Solpadeine Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadeine huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx blużu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-30 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura għal-prime time il-lejla bdejt il-weekend bit-tajja qiegħed fil-kumpanija tal-attriċi Annalise Mifsud. Jekk għadkom kemm tinaqdu magħna tliftu konverzazzjoni interessanti dwar kif Annalise tixtieq tmur fl-ispazju. Illum ġeltek iġġib il-pjano terġa' miegħek. Għax għandi sfida interessanti għalik. Għandna quiz u fl-istess ħin ħaddoqna ranti wkoll. Għax għandi numru ta' siltiet mużikali li għażilt l-ewwel ftit noti tagħhom ħandoqhomlok. U jekk jirnexxelek taqta' li huma, mbagħad ovvjament iddoq li inti. Alright. Tajjeb, ħanet tilqu bl-ewwel waħda, ħa naraw x'inhu ġej. Okay. Tlaqna. Dinafa. Arafta mill-ewwel jaqgħu. SOS tal-abba. Diki, tlaqna. Mela. L-ewwel waħda kienet naqra faċli għax bil-pjano jintarfu mill-ewwel żewġ noti. Waħda toġobni di wkoll. It-tieni waħda n-noti huma ħafna iqsar u s-silta li għandna lik hija ħafna iqsar. Tlaqna. Alright. Take my breath away. Diki, take my breath away. Mela, Okay. Diki. Isni għandi live jukebox għaw. Għandna t-tielet waħda, għarat laqni iktar mużika. Okay. Għarafta? U l-laħwa din indoqa ħafna. Di jisima, madu fistenna x'nisem kultant. X'isima? A Thousand Years. 1000 Years, diki. Dini, l-laħwa nisem. Sabiħa di ħobbu ħafna fit-tiġijiet. Għax il-melodija tagħha vera tal-widna. Yes. U l-kliem mbagħad ovvjament għandhom sinifikat ħafna l-okkażjoni bħal huwa tiġ. Vera grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Ħadd pjaċir ħafna jiena. Jiena bdejt il-weekend vera bit-tajjeb, jekk tkun trid aħna nkunu hawnhekk mit-tnejn sal-ħadd, jiġifieri meta trid għaddi. Ngħaddi. U ejja sawhekk ġib il-pjano miegħek. Nelly, jek titlu fuq il-socials tagħna, fuq il-socials tiegħi u mbonniċi.tv, fl-istorja ħataraw naqra x'ibdiet tagħmel Annalise biex tipprova traqqat lil Nelly qabel bdejna ma tantx ħadmet il-biċċa tax-xogħol. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla ħatitlaq minn hawnhekk b'toma tajba miegħek fil-fatt għax grazzi għal yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejt differenti li tista' tippreparhom fil-verżjoni klassika bil-misħun u tesħun, però wkoll tista' tippreparhom fil-verżjoni sajfija billi tħallihom jiksħu żitt magħhom ingredienti iktar naturali. Grazzi għal Fjord de Vita ħan niffaċilitawlek naqra ħajtek fil-kċina, fil-fatt għandek selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti ta' ġobon Fjord de Vita, tista' tużhom biex tikkrea xi cheese splatter interessanti jew nkella tista' tużhom ma' ingredienti oħra. Kif ukoll grazzi għal Gino għalik għandna prodotti biex tkun tista' tuħseb il-kura tal-ġilda tiegħek. Grazzi ħafna Annalise u l-kumplament tas-serata it-tajba u l-weekend it-tajjeb. Lilkom ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla ħan niltaqgħu għada tinsewx qabel l-aħbarijiet tas-7:30 biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Ibatuli SMS bid-dettalji tagħkom fuq in-numru 50612100. U jekk għandkom kelb jew qattus id-dar tinsewx tibatunna ritratt tagħhom bit-tema lura lejn l-iskola biex kun jistgħu jieħdu sehem fil-kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Purina Problem biċ-ċans li jkunu jistgħu jerbħu ikel jew għall-kelb jew nkella għall-qattus. Ovvjament jiddependi x'tip ta' annimal huma. Nistenna ritratti billi tibatuhom li permezz ta' ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq Facebook jew nkella Instagram u mbonnici.tv. Is-sena tat-tajba u l-lejl tajjeb niltaqgħu. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.